Ir-Reġistru Ewropew li jiċċertifika l-kwalità fis-servizzi edukattivi warrab it-talba tal-Awtorità Maltija l-Edukazzjoni Ogħla għal ċertifikazzjoni Ewropea. Dan minħabba li ma ntlaħqux ċertu standards u minħabba li l-bord tal-istess awtorità mhuwiex indipendenti. Skont it-Times of Malta l-awtorità lokali naqset milli tilħaq l-standards neċessarji u b'riżultat ta' dan ċertu korsijiet ta' baċellerati u masters minn istituzzjonijiet privati f'pajjiżna mhux qed jiġu rikonoxxuti barra minn Malta. Jidher li r-Reġistratur Ewropew sab nuqqasijiet serji f'dak li għandu x'jaqsam mal-pjan strateġiku fl-edukazzjoni. It-Times qed tirrapporta li d-deċiżjoni finali tar-Reġistratur Ewropew ittieħdet f'Settembru li għadda, iżda l-Gvern żamm din il-materja moħbija. Issa l-awtorità lokali ġiet klassifikata mir-Reġistratur Ewropew bħala waħda li qed tosserva parzjalment l-istandards rikjesti. NetNews jinsab infurmati li din il-klassifikazzjoni se taffettwa lil mijiet ta' studenti li qed isegwu kors ma' istituzzjoni privata. Korsijiet oħrajn mogħtija mill-Università, l-EMCAST u l-ITS se jibqgħu rikonoxxuti barra minn Malta.